Biex il-Partit Nazzjonalista jerbaħ l-elezzjoni, irid jinfetaħ għan-nies, irid jiġġedded, irid jifhem fejn huma d-difetti, nirrikonoxxuhom u ndaħlu aktar nies ġodda. Dan qalu l-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija waqt li kien intervistat minn Darren Marmara fuq Smash Television. Fost il-mistoqsijiet li wieġeb Adrian Delija tkellem dwar l-isfidi li qed jiffaċċja l-Partit Nazzjonalista, fosthom is-sitwazzjoni finanzjarja fejn qal li dan id-dejn ilu hemm snin, iżda sar ħafna xogħol biex ikunu identifikati modi biex dawn id-djun jinfdew, filwaqt li fakkar li l-Partit Nazzjonalista għandu wkoll ħafna assi. Adrian Delija tkellem dwar dak li wassal biex il-Partit Nazzjonalista tilef il-gvern wara 25 sena. Jiena dejjem kont nsegwi l-Partit Nazzjonalista u dejjem votajtlu. F'25 sena għamel ħafna ġid, però fl-aħħar kien hemm ukoll ċirkostanzi li kien dbiet minn man-nies. U qal li l-Partit Nazzjonalista jrid jirrealizza li m'għadux fil-gvern u l-partit huta tesserati. Il-Partit Nazzjonalista mhix kumpanija. Allora m'għandix sit wieħed. Il-Partit Nazzjonalista mhux ta' Adrian Delija, jew ta' id-deputies tiegħu, jew ta' l-eżekuttiv, jew tal-amministrattiv. Il-Partit Nazzjonalista huwa partit li huwa ħaj. Huwa magħmul mill-persuni sempliċi normali ta' kuljum, it-tesserati hemm il-fuq minn 20,000. Minnhom illi daw huma l-owners, huma s-sidien. Adrian Delija saħaq li hu se jkompli bil-ħidma tiegħu biex jissalvagwardja lill-Partit Nazzjonalista. U nħares u nissalvagwardja u niddefendi lill-Partit Nazzjonalista biex ma jerġax imur lura fil-ħin imma biex jimxi l-qudiem billi ndaħlu nies ġodda, billi nilqgħu żgħażagħ li jridu jipparteċipaw, billi nużaw anke dawk li hemmana illi resti li jaħdmu tassew. Dan sabiex il-Partit Nazzjonalista jerġa' jkun tal-poplu kollu u jerġa' jkun il-vuċi ta' dawk li mhumiex qed jinstemaw.